Sal-aħħar ta' dan ix-xahar se tkun ħarġet sejħa l-espressjoni tinteress għall-iżvilupp tas-sit tax-shipbuilding. 200,000 metru kwadru art li bħalissa tinsab fi stat ta' abbandun. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona waqt li indirizza konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-Jum Marittimu Ewropew li se jsir fl-20 ta' Mejju. Fil-konferenza tħabbar il-programm ta' attivitajiet għal din l-okkażjoni bit-tema Turiżmu Marittimu u Sostenibilità Kostali. Mawa News, il-Ministru Cardona qal li l-għan tal-iżvilupp tas-sit tax-shipbuilding se jkun li Malta ma tiffukax biss fuq ir-reġistrazzjoni ta' vapuri, iżda tħares aktar lejn servizzi marittimi. Huwa wieħed mill-proġetti ewlenin kapitali li ħajamel il-Gvern matul dawn il-ġimgħat li ġejjin. Sa issa wasalna fil-fażi illi noħorġu sal-aħħar dan ix-xahar l-espressjoni ta' interess internazzjonali sabiex kull min hu interessat, kumpaniji lokali, kumpaniji internazzjonali illi jipparteċipa fil-proġett mhux biss shipbuilding imma ta' area ta' kważi 200,000 metru kwadru sabiex nbidlu din l-erja kollha nirriġenerawha u nagħmluha hub marittimu illi permezz tiegħu nkunu nistgħu noffru servizzi lil kull min interessat li jiġi Malta bil-bastiment tiegħu, bil-jott tiegħu. U allura erja li sal-lum hija abbandonata u mingħajr interess intuha il-ħajja li xraqilha. Waqt li tkellem dwar il-Jum Marittimu Ewropew, il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella qal li l-konferenza ta' din is-sena tixħed dawl fuq settur vitali tal-ekonomija Maltija u tagħti ċans li d-delegati minn madwar l-Unjoni Ewropea jiddiskutu l-isfidi li Malta qed ħabbat wiċċa magħhom. Stqar li fost suġġetti li se jiġu diskussi hemm l-iżvilupp sostenibbli tar-reġjun kostali, it-turiżmu bi cruise liners u l-aċċessibilità madwar l-Ewropa. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Dr. Edward Zammit Lewis stqar li huwa importanti li l-Maltin iqisu dejjem l-importanza tal-Baħar Mediterran kif ukoll it-tradizzjoni marittima importanti li wirtu il-Maltin. Il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Sur Martin Bugelli, sostna li l-Jum Marittimu Ewropew għandu lan li jfakkar liċ-ċittadini fl-ammont kbir ta' attività relatata mal-qasam marittimu li ssir ta' kuljum madwar l-Ewropa. Bejn il-ħadd 19 u 22 ta' Mejju se jsiru diversi attivitajiet madwar Malta u Għawdex, iżda l-qafol se jkun fil-Belt Valletta. Diversi postijiet se jkunu miftuħa għal pubbliku bla ħlas, fosthom il-Mużew Marittimu fil-Birgu.